20 għal messaġġ ieħor imma daqsxejn iktar imlaħħam minn xi messaġġi oħrajn li ġibna għandkom fi djarkom inħeġġitkom xi wħud minnkom ħajkolkom tagħmlu letteralment is-seat belt waqt li simgħu dan il-messaġġ. U isimgħu bir-reqqa u dak li tisimgħu żommu f'qalbkom għax ħajkollkom bżonnu f'ħajjitkom il-kumplament ta' ħajjitkom. U nħeġġitkom daw kollha li intom qed tissegwu għal-ġid tiegħek, għal-ġid ta' familtek, għal-ġid ta' daw kollha li inti tħobb. Please, ixxerjalhom dan il-messaġġ. Ibatulhom għaliex ħafna ħajkollhom bżonn jisimgħuh minħabba speċjalment iż-żmien li aħna qegħdin ngħixu fih. Għalhekk itolbu għalija biex il-mulej jitkellem minn fommi u ejja nitolbu flimkien. Missi qadis, tkellem inti minn fommi. Tkellem mulej u għatina il-kelma qadisa tiegħek il-manna li tiġi mis-sema. Spiritu Santu, għallimni, ftaħ li għajnejja, għatini qalb għalik mulej li nifraħ fis-sewwa u fil-verità u f'dak li joġob lilek. Jina les li nilqa' kelma qadisa tal-Alla u għadtu għad iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Jina les nilqa' l-verità permezz tal-Ispiritu tal-verità f'isem Ġesu Kristu. Amen. Dal-messaġġ huwa wieħed mill-iktar eżiss nemmen jien għalina bħala Kristjani għad-dinja fil-ħajja li qed ngħixu bħalissa u fi-żminijiet li qed ngħixu. Iktar ma ners nqarbu lejn l-aħħar ta' żminijiet u aħna diġà qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet, iktar dal-messaġġ ħajkun hemm bżonnu. Jiġifieri jekk xi ħadd jara dal-messaġġ senti oħra jekk id-dinja tkun għadaw, jekk dal-messaġġ xi ħadd jarah 10 snin oħra, mhux ħajkollok bżonnu daqs kemm qed tisimgħu, ħajkun bżonnu ħafna iktar. Għax iktar ma nqarbu lejn l-aħħar ta' żmien u anka l-aħħar tad-dinja kif nafuha, iktar ħajkun hemm bżonn il-messaġġ. Imma dil-ġenerazzjoni żgur hija l-iktar ġenerazzjoni li għandha bżonn tisma' dan il-messaġġ. U dal-messaġġ jismu din il-ġenerazzjoni qed tiffaċċja l-akbar teddida li qatt tiffaċċjat. L-akbar teddida li qed tiffaċċja din il-ġenerazzjoni fl-2024. X'inhi l-akbar teddida? L-akbar teddida aħna bħalissa qed ngħixu fi żminijiet diffiċli u perikolużi. X'inhi l-akbar teddida? It-teddida li ftit li xejn baqa' nies fid-dinja xi wħud ukoll inkluż jissejħu Kristjani li jħobbu l-verità. Il-verità bħalissa madwar id-dinja fost ħafna popli, il-verità hija l-ikbar ħaġa li qed tiffaċċja odju u oppożizzjoni. Din hija l-iktar ġenerazzjoni li attrat id-dinja li għand tant hawn talim, xandir, pritkar, messaġġi mhux qed ngħidlek talim minn fuq pulpit biss tal-kemm jeżisti wkoll. Imma minn social media, minn kanali ta' televiżjoni fuq stazzjonijiet diversi, kważi nista' ngħidlek kollha, li tant qed jiġi mixandar ġurnata wara ġurnata, gideb sfrenat. Din hija twissija lil mulej qed jagħmel din il-ġenerazzjoni u inti għamel deċiżjoni minn qalbek issa stess. Għidlu mulej għatini l-grazzja li nkun inħobb il-verità. Ħafna nies ma jħobbux il-verità. Ħadd tkun taf minn ftit ieħor jekk intix wieħed minn dawk in-nies li tħobb il-verità jew tobgħod il-verità. Number 1, ejja nibdew bil-pedament fundamentali li bil-fors iridu nitilqu minnu. Number 1, il-verità hija Alla. Ġesu, Ġwanni 14, skrittura please immemorizzawha għax ħassibuha utli għal ħafna drabi. Ġesu 14 vers Ġwanni 14 vers 6 Ġesu jgħid hekk. Jien il-ħajja, jien il-verità, jien il-ħajja u l-verità, jien it-triq, il-ħajja u l-verità, kulħadd jgħid il-verità.
Ġesu huwa l-verità. Kwalinkwa ħaġa li tmur kontra Ġesu u kwalinkwa ħaġa li tmur kontra l-verità ta' Ġesu hija gidba. Moħħkom hawn għax il-gideb li tiġi mxandar huwa tal-bliħ. Jekk ma tkunx tafa din, inti ħatkun faċilment imqarraq żvijat u hemm il-periklu li titlef ruħek fl-abbissi tal-infernalità tagħna. Mela number one, il-verità hija nnifisha Alla. Alla huwa l-verità. Fil-ktieb ta' Ġwanni 14, 15 u 16, tliet darbiet Ġesu jgħidilna li hu ħajbatilna l-Ispirtu tal-verità. L-Ispirtu Santu jagħti xhieda għall-verità dejjem. X'hemm iktar verità? X'inhi iktar il-verità? Ġwanni 17 vers 17. Ġesu jgħid talba lill-missier meta talab qabel ma mara għal fuq is-salib, talab għal-disċipli tiegħu u għal dawk kollha li qed iridu jiġu warahom imma li ħajjemnu l-messaġġ tagħhom u qalilhom hekk għalhekk il-mulej. Missier, lil dawn li tajtni, dawk kollha li huma tiegħi, jekk inti ta' Ġesu dit talba għalik. Għal dawk kollha li huma tiegħi, missier qaddis għaddishom fil-verità, il-kelma tiegħek hija l-verità. Isimgħuni aħwa, il-verità hija l-kelma tal-Alla. Jekk inti ma tkunx bniedem intis u ġenwinament tfittex il-verità tal-kelma tal-Alla, ħatkun 1000% żvijat. Żvijat. Mela sir sibna, Alla huwa l-verità, Ġesu l-verità, il-kelma tal-Alla hija l-verità. Ġwanni 17, Ġesu jgħidilhom mulej qaddishom, jiġifieri isimgħuni. Meta Ġesu qal mulej qaddishom, jiġifieri mulej warrabhom, ikkonsograhom, warrabhom, set them apart. Kulħadd jgħid warrabhom, set them apart bil-verità. Mela number one, waħda mill-affarijiet li l-verità tagħmellek hija tagħmlek differenti mill-kumplament. Isimgħuni? Waħda mill-affarijiet li tagħmellek il-verità hija tagħmlek differenti mill-kumplament tad-dinja. Ħafna ma jafux, però hemm ħafna li jafu u xorta ma jridux il-verità. Ħafna ma jafux li d-dinja mhijiex immexxija minn Alla li jista' kollox. Bħalissa l-Alla ta' din-dinja jismu Satana. Hekk tgħid l-Iskrittura. Huwa l-Alla ta' din id-dinja. Alla li krea d-dinja reġa' ġej fuq id-dinja. U mhux ħajġi f'maxtura u laqas ħajġi l-Ingilterra jew ir-Russja jew Brażil. Ġej fis-sema u kull għajn taraħ u kull fom irid jistqar Ġesu Kristu huwa l-mulej. Ħadd ma jkollu dibu li Ġesu ġi meta ġej. U jerġa' jiġi u jerġa' jirrenja fuq id-dinja u jerġa' jaħtaf id-dinja lura bidritt sew ta' kreazzjoni u sew ta' fidwa fidejh. Ma bħalissa mhix qiegħda fidejh id-dinja. Mhux huwa timexxi d-dinja, bħalissa d-dinja titmexxa mid-demonju u biex intkom tkunu iktar retti u tkun korretti letteralment Ġesu x'jgħid fuq id-demonju. Ġwanni 8:44. Li x-xitan huwa missier il-gideb u l-ebda verità ma tinsab fih. Mokom hawn. Bħalissa id-dinja qed naraw il-pjattaforma tal-Antikrist, jiġifieri dak li huwa kontra Kristu. Bħalissa fid-dinja naraw il-pjattaforma tal-Antikrist tiġi preparata u ħanejdilkom tiġi qiegħda hawn. Infatti jaħsbu bosta profeti tal-Alla u nies tal-Alla, inkluż teologi, nies li jistudjaw il-kelma tal-Alla, jemnu li l-Antikrist tiġi qiegħda u l-profeta fals qiegħda. Xi ftit snin ilu jiena kont għamilt messaġġ ismu 666 l-Antikrist u l-profeta fals u l-bima morru simgħuh setej fi ħafna stomod. Mela l-verità it sets you apart, il-verità tagħmlek taqtak mill-ġama. Tagħmlek uniku. Iktbu għal dawk kollha li intom minnkom qed tiktbu daw il-messaġġi, iktbu daw il-punti. Number one, il-verità ma tinbidel qatt. Jekk hija l-verità ma tinbidel qatt. Il-verità ma tinbidel għal ħadd. X'jiġifieri? Isimgħuni aħwa. X'kollu da?
Imma jiena tnejlu aħmar. Imma jiena dan aħmar. Kemm minnkom tgħidu li aħmar? Imma jiena ngħid aħmar. Kemm kulħadd jgħid li dan aħmar. Għaliex ma tidux jgħidu? Jien hekk nifhimha, dan aħmar. Le, għodu attenti. Għodu attenti għax hawn ħafna f'Malta, inkluż qed jawġu l-liġijiet li dak li wiswed qed jgħidulu aħmar. Jew qed jgħidulu blu. Jew qed jgħidulu kannella. Le, jgħidu min jgħidu jekk wiswed jibqa' iswed għal kulħadd u dejjem jibqa' iswed. Anke jekk tgħidlu kannella blu aħmar. Xorta jibqa' iswed. Anke jiena niġi ngħidlek jiena, isma' jiena 6 piedi u 7 pulsieri twil. Kemm minnkom temnu għadi? Għaliex qed titqgħod tweġġgħu li qalbi qed toffenduni. Qed toffendini għaliex qed titħaq bija. Jiena 6 piedi u 7 pulsieri twil. Jiena hekk nidentifika ruħi ta' 6 piedi u 7 pulsieri twil. Ħaġa oħra li ma kontux tafu, jiena infatti il-Prim Ministru ta' Malta. Għalfejn tidħaq. Jiena l-Prim Ministru. Il-Prim Ministru jien. Roberta Bella, jiena jisimni Roberta Bella. Ma kontux tafu li jiena Roberta Bella? Jiena hekk nidentifika ruħi jiena Roberta Bella. Mhux dik il-verità la jiena nidentifika bħala Roberta Bella, ma jien Roberta Bella ġvera. Qed tifhmu l-ġen? Qed tifhmu il-ġen? Mela, l-iswed, għejdlu l-im kullu trid, xort iswed jibqa' ma jinbidilx. U jekk inti titgħidlu aħmar, hemm żewġ raġunijiet, jew intami, jew miġnun imtektek biċ-ċertifikat. U dik hija il-verità eterna li ma tinbidel qatt. Dik hija l-verità. Mela l-verità, kulħadd jgħid wara l-verità ma tinbidel qatt? Ma tinbidel għal ħadd? Il-verità hija eterna. Li kieku inti ġejt fid-dinja 2000 sen ilu, taf xkont tgħidlu dal-kulur? Iswed, li kieku ġejt fi żmien Noa, taf xkont tgħidlu dal-kulur? 6000 sen ilu. Iswed, jekk kieku inti twelid qabel il-gwerra, taf x'kien jgħidulu dal-kulur? Iswed. Imma alla jbirek fil-2024 qed ngħidulu aħmar jew blu. Għax hekk inħossni. Mela għandna ħafna marda. Mart. U mhux tal-li għandna l-mart, tal-li jagħtuhom iċ-ċertifikat tal-mart. Ħalli min jagħtihom iċ-ċertifikat tal-mart ikun jiċċertifika lilu nnifsu li jmar daqshom jew mhux iktar. Mela l-iswed, ix-xitan jgħidlu iswed, Alla jgħidlu iswed, id-dinja 6000 sen ilu tibqa' iswed, illum jibqa' iswed 6000 sena wara. Għaliex il-verità hija eterna, ma tinbidel qatt u ma tinbidel għal ħadd. La hija il-verità. Qed tifhmuha? U billi jiena semmejtlu, jiena sejjaħlu aħmar. Ma sarx aħmar, kull ma silt jien ħmar. Hello? Għaw xaħtet jaqbad xaħġa ċanel diħal ċarjew. Ma dux jaħtħol bil-ros issa. Amen. Mela il-kulat jgħida warajja. Di dal-muwam ta' għaxaw min jgħidlek jekkara darba xisan ilu, nofs ilu. Kelli intervista ma' wieħed ġurnalist Malta. Li ħanajt il-verità. Mux wieħed mill-lar ġurnalisti, infatti huwa pjuttost bravu. Ma għalli, meta bdejt ngħidlu xejt il-Bibja, għalli din il-verità tiegħek. Le qalbi tiegħi. Mhijiex il-verità tiegħi.
Kemm il-darba xibtu xi ħadd jgħidlek imma l-Bibja mhux il-bniedem kitibha kemm minnkom ġa ħsibna. Eża saħwa. Li kieku l-Bibja kitibha l-bniedem, verament ma kienx sensieħ. Għax jiena propju dak li hemm kontra fil-Bibja li rid nagħmel dak li rid jagħmel il-bniedem għalax hemm il-Bibja. Il-Bibja tgħidlek ma jistax kollok sess qabel iż-żwieġ. Jiena rid nagħmel roxmata sess qabel iż-żwieġ. Ħadd tistenna. Il-Bibja tgħidlek jista' jkollok mara waħda biss, b'kull rispett lejn il-mara tiegħi. Imma il-Bibja tgħidlek jista' jkollok mara waħda biss. Li kieku jiena nimxi skont kif irid il-bniedem, ikolli waħda ġdida kull ġimgħa ħanżanżan. Dak irid il-bniedem. Hello! Li kieku il-Bibja kitibha l-bniedem, kieku mhux naħfirlek bħalma qal Ġesu wara li tajs kemm tajjarni u taqla li gideb u ħama, kieku niġi għalik u ntajrek. Mela noqgħod naħfirlek u nitlob għalik, dak l-ebda bniedem jikteb dal-affarijiet. Bil-kontra anzi l-bniedem, għax daw ma affarijiet divini li ġej minn Alla. Halleluja! Meta jiena kont għadni mqareb u kont fid-dinja mqareb għadni, missa mqareb qaddis. Imma meta kont għadni fid-dinja u kont mqareb, li kieku kont inti tagħmel li xi ħaġa kont niġi wara darek u nwerrek. Min taħseb li? M'hemm bżonn inkun kbir. Llum il-ġurnata hemm ħafna mezzi. Kont nibqa' warajk. Kont nibqa' niġi warajk sakemm impattijilek. U kont naf kien hemm ħafna mezzi kif sajt impattijilek. Dak li kont irid fid-dinja, imma llum x'għallimni Ġesu. Illum Ġesu jgħallimni nħobb il-minja iweġġani xorta. Ġesu jgħallimni naqfer il-min iweġġani u nitlob għalih hekk jogħġbok nixrelek il-ġid ukoll. Dak li ma bnin, dak il-bniedem hekk irid. Dak xi jrid Alla. Il-bniedem il-kontra jrid. Ara veru min qed tisma' dan il-messaġġ u inti kont xi wieħed minn dawk li xi darbet il-Bibja mhux il-bniedem kitibha balalu. Għax il-bniedem propja kollox il-kontra li hemm miktub irid nagħmel jien. X'inħallas it-taxxa u l-vatt? Mhux hekk nibqgħu kieku. Silent night. Imma l-Bibja tgħidlek għati dak li huwa ċesri lil ċesri u dak li huwa Alla tiħli l-Alla, ġifieri jiena u inti rridu nħallsu it-taxxa u l-vatt. Dak il-bniedem irida? Le, dak Alla li jħobb is-sewwa u l-verità eterna jrida. Amen. Qed tara kif il-bniedem mhux vera kiteb il-Bibja? Qed tifhmu aħwan kemm hawn minnu balalu baħnan u stupidu biċ-ċertifikat? Kif qed titkellem hekk? Għax nimit għal sidi Ġesu. Hekk qallhom boloħ. Il-kelma stupid, fools. U dik hija l-verità. Amen aħwan? Halleluja. Mela l-Bibja, mela il-kelma Alla li hija l-verità, il-verità hija Alla. Ġesu huwa l-verità. Il-kelma Alla hija l-verità. Il-verità hija oħra divina. Il-verità hija divina. Hija eterna ma tinbidel ħadd u ma tinbidel qatt. Tista' jekk trid ma taċċettajiex. Ġesu huwa triq il-ħajja u l-verità, tista' ma taċċettax, tista' tirreġettaħ, imma ma tbiddilx xejn minn dak li hu qal u dak li hu. Xorta jibqa' l-verità. Amen. Halleluja. X'inhu l-oppost tal-verità? L-oppost tal-verità huwa ovvjament il-gideb. Tid ngħidilkom kemm ħafna fil-maġġoranza jgħixu fil-gideb. Tid ngħidlek ħon iċ-challenge kull wieħed minnkom jgħidlu Spiritu Santu kellimni issa. Tid ngħidilkom kif intom aċċettajtu ruxmata gideb fil-ħajja tagħkom. Meta timxi bil-feelings. Meta timxi fuq xi tħoss, għax hekk inħoss. Taċċetta li timxi bil-gideb. Għax il-ħass tiegħek imur kontra il-verità. Taf kemm hawn Kristjani jimxu bil-ħass u minn għal-jom qed jiġu fil-verità? L-oppost tal-verità hija l-esperjenzi. Illum il-ġurnata esperjenzi jinbidlu l-ħin kollu.
Jekk taqbad karozza differenti, karozza l-esperjenza tkun differenti. Tmur restaurants differenti, l-esperjenza differenti. Jekk tintaqa' ma' nies differenti, l-esperjenza tkun differenti. Ara meta tintaqa' mal-verità, dejjem l-istess. Il-verità tibqa' dejjem. L-oppost tal-verità l-gideb, il-ħass, l-emozzjonijiet, il-feelings, kollox jgħaddi, jistgħu jsiru għar u jistgħu jsiru għar għax inbidlu. Amen. Jistgħu jsiru l-ġodda. Huwa kollu suġġettiv. Aħna jekk ma nimxiex miegħek, jekk jiena u inti mhux ħanażu l-verità konxjament. Inti ħad tkun suġġett għal-gideb. Per eżempju, meta jiġi għal-mart, il-bnidem jgħidlek m'hemmx fejqan għalih. M'intix ħadd fiq, jew ħaddum biex tfiq, jew nkella ħaġa oħra. Dak huwa kollu suġġett tal-verità. Dak kull ma tgħidlek it-tabib jew il-mediċina jgħidlek biss il-fatti dak li qed jara. Imma dak li qed jara huwa kollu suġġett għal dak li huwa etern, dak li ma jdirx. Għax jekk għallek xi ħaġa li tmur kontu dak li huwa etern u ma jinbidel qatt huwa l-kelma talla, mela tgħidlek gidba. Imma jekk biss jaf, inti biss taf il-verità u ma jafix il-verità. Qed tifhmu? Meta jiena ngħidx imma mhux ħanfiq tabdi, x'qed attent, tgiddeb bil-Kristu. Kristu qallek li permess tal-ġrieħi tiegħu inti ġejt infejjaq. Għax Alla mhux ħajaqfil li tnubiti? Mela mhux verità, qed tgiddeb il-Kristu. Għax Alla għax qal li mur u għajdulhom li tnubithom huma maħfura kollha. Għal min qed jaċċettah, mhux għal kulħadd. Ħanikom xi ħaġa li hemm xi ħaġa pożittiva fid-demonju. Issa sew. Hemm xi ħaġa pożittiva għax Alla aħna nafu xejn l-Iskrittura li Alla kull ma jagħmel lagħdu Alla jdawru għal ġid tiegħek, amen? Isimgħu xi ħaġa. Please aqbadha b'rivelazzjoni di ħalli tgħix ħieles u vittorjuż. Are you ready? Kull ħaġa li d-demonju jgħid hija gidba. Ġwanni 8:44. Ix-xitan huwa giddieb m'hemm l-ebda verità fih. Smajta di? Kulħadd jgħidha warajja. Skont Ġwanni 8:44, ejda. John 8:44, ix-xitan huwa giddieb u m'hemm l-ebda verità fih. Kemm darba xi ħadd minnkom smajtu li d-demonju jfesfislek fuq udnejk mhux ħajrnexxielek tagħmilha di. Ibda faħħar il-mulej. Għax għadu kif għallek gidba l-opposti għal-verità. ħajrnexxielek. Meta l-għadu jgħidlek għax ħadd ma jħobbok. Irrenga sal-mulej. Mux tal-li maħati għabbarda li Kristu jħobbni, għalla l-Missir jħobbni, għan hemm ħuti, hemm nies li jħobbuni. Mela kull ħaġa li d-demonju jgħidlek, ħalli għat inkoraġġik għax l-opposta hija l-verità. Ix-xitan għad ma jgħidlek xi ħaġa biex inkoraġġik. Imma jekk inti taqbad di-revelazzjoni kull ma jgħidlek ħadd inkoraġġik mela jaqbillu ħalqu. Imma titkollok tkun taf din ir-revelazzjoni. Għax jekk id-demonju huwa giddieb u l-gideb huwa l-opposta l-verità, dak kollu li jgħidlek l-opposta hija l-verità. Amen aħwan? Halleluja! Meta l-għadu jibda jfesfislek, jien naf għax inti ħatmut dik il-marda, għax inti mhux ħajrnexxielek, għax inti mhux ħatħallas il-kontijiet. Ibda olli jdejk dak il-ħin stess u tittamilha da! Mhux ġast teorija, għamela, grazzi mulej il-kontijiet tiegħi kollha mħallsin, grazzi li inti tipprovdi li mulej jekk wetni, halleluja, għalfejn mhux ħanoqgħod ninkwita mhux ħanħabber rasi, grazzi li l-kontijiet tiegħi kollha mħallsin f'isem Ġesu Kristu. U m'għandix penny, jiena ma nimxiex bil-penny. Dak daqqa vojt. U daqqa mimli. Alla għatmu għavojt, dejjem mimli b'abbundanza. Alleluja! Grazie Ġesu! Amen! Gloria lil mulej! Meta inti mintix fil-verità, ismawa sewa, għax di mhix xi ħaġa sekondarja, ismawni, dan huwa wieħed mill-iktar messaġġi importanti li qatt ħadd tisma' f'ħajtek. Għax kollox huwa da. Meta inti ma timxix fil-verità, inti qed timxi fil-gideb. U meta timxi fil-gideb qed timxi ħajja perikoluża. Qed tgħix gidba. Qed tiġi mqarraq. U kull darba li inti temmen il-gideb qed tmur kontra l-verità. Qed tgħix
ta' giddib jew giddiba ta' wieħed imqarraq li inti l-gidba għamilta ir-realtà, ma l-gidba qatt ma tista' ssir realtà u l-verità. Meta inti jiena u inti naċċettaw il-gideb, jiena u inti niddimbu kontra Alla. Taf li meta inti taċċetta l-gidba, tiċċetta l-gidba x'inhi? X'inhi? Inti qed tidneb kontra Alla. Intom kontu tafu fl-Apokalisse kapitlu 22 vers 8 hemm lista ta' nies li jgħidlek li daw ħajintefgħu kollha fil-bellija tan-nar, l-infern, għall-eternità. Taf x'inhi waħda minnhom? Dawk il-giddiba da. Jiena u inti irridu nkunu totalment intolleranti għal kwalinkwa tip ta' gideb. Jekk inti tgħix fil-gideb, hawnhekk hawn il-periklu moħħkom hawn. Issa fl-aħħar ngħidu talba. Jekk inti tittollera l-gideb, inti tattira spiritu ta' gideb. Ġifieri d-demonju ta' gideb jiġi u jammar f'ħajtek. Moħħu hemm ġi mhux ċajta. Amen. Thank you, Jesus. Mela, il-fatt li jiena raġel, nagħmlu mod jiena nbiddel il-bies ta' barra biex nidher mara. Sirt mara? Xorta raġel bqajt. Jekk jiena intella sirt mara? Xorta raġel bqajt. Jekk jiena naqta dak li ma nixtieq taqta. U qatt ma ħanaqta. Daqshekk x'insir? Bħalma jgħid il-proverbju Malti, jekk il-ħanżir tagħtalu dembu, jibqa' ħanżir. Imma taf x'għandna għandna tmexxija inkluż pajjiżna u jalla jsejħuli jiċċalenġawni f'wiċċi mhux jibbulijawni. Fuq il-Facebook jaqta' bullies. Baqgħet għalija ċċalenġjani int. Mela tagħmel ta' bully għax għandek il-poter f'idejk. Kemm il-darba battalikom jaqta' cowards. Qatt ma battu għalija ħadd kelmu lili. Basta beddiltu l-liġijiet biex iktar tkomplu titfgħu dal-pajjiż fil-gideb. Il-ġudizzju tagħkom ikun kbir. Mela llum jekk jiena nħossni mara, taf x'għandi min għandi f'Malta, jinkoraġġini sir mara mela muraqta barra. U għatella żejżiet ħalli żgur ikollok kollox ma' mara u hekk sirt mara, mhux hekk nibqgħu. Nagħmlu mod jiena sa fl-aħħar ta' ħajti insib il-Kristu. Tinsiex raġel huwa XY u mara XX. There's a lot of X's. Għalhekk hemm ħafna X. Ismawni. Jekk jiena bħal manna f'din il-Knisja ningrazzja Alla, nies li kienu ġej minn ħajja ta' LGBTIQ. Li Alla jħobbkom ukoll, anke nħobbkom. F'din il-Knisja għandna madwar 30 minnhom li kienu jew gay, jew lesbian, jew transsexual, jew transvestite, jew minn kollox. Sewwa? Għaw min li kien jiġri marrux ma ta' nisa, għaw min kien jiġri marrux ta' irġiel, għaw min kien maddas fil-pornografija. Isma', anke kuma konta minn xejn minnhom, inti xorta mitluf minn Kristu da. Ġim minn Ġesu Kristu xorta tintelef. Tista' ma kont l-iktar verżjoni pura f'din il-ħajja. Xorta tintelef minn Ġesu. Għax inti mhux is-sess jitfak l-infern id-dnub. Isek inti tgħix fid-dnub biex kunu id-dnub, ħadd tintelef. Għalhekk għandek bżonn Ġesu ma ġiex għal-tajbin, taf għaliex għax ma kienx ġiegħed minnhom. Ġesu ġie mid-dinbin u kollha kemm aħna mid-dinbin. Amen. Ħallulja, mela jekk hawn xi ħadd hawnhekk u forsi qed jara, saraħ rosok, Alla iħobbok. Ma jħobbx inti tagħmel bil-ħażin b'ġismek li hu ta'ak, Imma Alla jħobbok, Alla jħobb il-bniedem, aħna mhux hekk nafu, mhux hekk tgħidilna l-Vanġelu, Ġesu x'qal, Alla tant ħobb id-dinja li ma bejnxa minnha, mhux kollha kemm huma? Mhux kollha kemm huma kellhom kellna bżonn il-Ġesu? Għaw xi ħadd hawnhekk ma kellek bżonn il-Ġesu għax kont tajba biżżejjed inti waħdek jew waħdek inti raġel. Mela kollha kellna bżonn il-Ġesu. Issa, aħna kollha kellna bżonn il-Ġesu. Mela x'inhi l-problema? Il-problema inti ssolvija biss meta inti intaqa' ma' sidek Ġesu Kristu. La xjenza, la l-fantaxjenza, għax istiktar issa mhux f'xjenza, issa qegħdin ngħixu fil-ġenerazzjoni tal-fantaxjenza. Għax tkun verament balalu imtektek biċ-ċertifikat, u intik ċertifikat jiena tabib, jiena Dr. Gordon Ġemaxen iċ-ċertifikat kemm tektek. Sewwa? Halleluja.
مش بالفرصة كنت تجي الأسود بالفرصة تايلو أحمر مش أسود خايب أنك تايلو أحمر يا كنت تعتلو دم بالخنزير مش شرط خنزير يبقى عند المونيتور سلو يك تعتلو دم بالخنزير يبقى خنزير شرطة هللويا Amen. Thank you, Jesus. الفيريتا دائما تتكلم عليها نفسها. الفيريتا بخ الزيت. لتعفسوا كم تعصوا الاسفر في الماء دايما يسيب لولا نفسه ليلو ليل فوق في الأوتشاتا عشان الفيريتا دايما تطلع فويتش للماء هللويا. Amen. Grazie Gesù. Thank you Lord. شي ثلاث جماعات له كنا واحد اسمه مسمى مش عندكم شو اسمه لوسيفيريان دان. جيفيري سبوست يدور ويعمل لوشيفرو. اللي باي ذا واي ما بقاش لوشيفرو باش لوشيفرو كان اسمه لوشيفرو في السماء. جيفيري دارك bearer of light. إسا ما دوش light إسا صار darkness. سوا allora الساتنا قال تيجي كم لوشيفرو عمل له أفريت اسمعوني أخوة. لوشيفرو ديمونيو أتنت للجسوع قال له يا كنت تدوران أنت كلش. Però ħanejdak ħaġa. Għal kull ħaġa li ġifru jistajtik, jew demonju jistajtik, ħaj joħodlok miljon. Number one joħodlok ruħek. Għajlix ħatħallas għal ruħek. Apparti ħaġa, mandu dritti tik xej għax xej ma tiegħu. Biex xi ħaġa għatija lilek sinjali sara għax imkien ieħor. Għax il-ċifru bħala owner, mu owner ta' xej. He's just another creator. He's just another creature. Kreatura ġifieri. Creature. Amen. Imma meta inti x-xitan wedek xi ħaġa qgħod attent. X-xitan huwa giddib mhux ħajtik dak li wedek u laqas għandu dritt tiegħulek. Għal dawk li forsi xi ħadd qed tiġini f'din fl-ispirtu tiegħek bħalissa xi ħadd jgħid jgħidli għax passari ma nistax insalva għax jiena tajt xi ruħi x-xitan. Qalbi dik gidba temminix dik hija gidba faxxija. X'tajt ruħek ix ment għandek dritt tagħti ruħek il xi ħadd, ma ruħek tiegħek. Tista' tagħti xi ħaġa lil xi ħadd jekk tkun tiegħek. Ruħek biex tiegħek. Ma lek xi ħadd tisma' u jgħid għax jiena tajt ruħi x-xitan ma nistax insalva. Tista' ssalva kif tidħol dak il-bib il-qawwa talla tiġi fuqek. Ix-xitan huwa giddib tellif imneżza minn kull qawwa u minn kull seta permezz tad-dem qaddis ta' Ġesu Kristu u permezz tas-salib. Id-demonju m'għandu l-ebda awtorità huwa giddib. Id-demonju huwa giddib. Jekk kol ħaġa jekk ma għalek ma tistax tissalva xi senti brak dej, giddib il-verità tista' salva. Amen. Tittersaq lej Ġesu ovvjament biex issalva. Halleluja. Glorja lil Mulej Qaddis. Amen. Għodu attenti aħwa min jittollera l-gideb, tittollerax gideb. Ismani, inti bħala Kristjan m'għandek qatt xi seta' jew m'għandek qatt f'sensik xi darba tittollera xi ħaġa f'ħajtek li inti taf li Ġesu ma jittollerax. Battadi? Inti qatt ma tista' tgħid Sinjor si għal dak li għalajlek no way Jose. Qed tifhmu? Tħobba l-verità int? Ħanejdulkom ħaġa oħra. Id-dinja fejn trid tafa tal-verità. Jiena mhux l-ewwel darba mmur il-qorti għax hemmhekk id-dar ta' missieri. U hemm binja sabiħa kien hemm ħafna nies politi u jiena nħobb nilbes. Halleluja, nħobb nilbes is-sut u l-ingravata hekk, imur hemmhekk. U meta nidħol hemmhekk inħossu qiegħni mort mid-dar ta' missieri. Għax kollox ta' missieri by the way. Halleluja. Allora meta mmur hemmhekk jiena u rrid nixjed quddiem l-imħallef jew l-imħalfa. Sewwa. L-ewwel ħaġa li saqsun taf xi tgħid? Aħlef li inti tgħid il-verità. Ejja nagħmlu naqqa xenarju. Mela jiena mmur il-qorti. U kif nidħol ngħidulhom jiena il-Prim Ministru jiena Robert Abela. Għax hekk nidentifika ruħi. Taħseb li jaċċettawha bħala l-verità.
Ma dik il-verità tiegħi hija. Ma la jarfu għal-verità veridu. Tara kif jarfu għal-verità. Ma għal-verità assoluta. Tara kif hemm huwa verità. Imma ħafna jibgħu ħafna b'sazen u msazen. Msazen. Xiktar. Insomma. B'sazen bil-perżut il-ġobon. Le, id-dinja taf il-verità. Taf il-verità. Imma peress il-Bibja tgħidlek imma jobbodu l-verità. Mhux għax ma jafuhiex għax jobboduha. Amen. Jiena u inti għandna nibżaw mill-gideb. Ibża mill-gideb. Għax il-gideb jiżvijak. Il-gideb jisaqlek ruħek. Iktar għandek tibża mill-gideb milli tibża tgħid il-verità. Għalfejn tibża tgħid il-verità. Għandi proverbju jiena ngħid hekk. Truth can be blamed but can never be shamed. Il-verità tista' tajjara kemm trid, imma qatt ma ħadħamrela wiċċha. Tista' tajjarni kemm trid u tinsulentani. Hallelujah, enjoy the show, praise the Lord. Thank you for the attention. Grazzi tal-attenzjoni. Però qatt ma ħadħabban li wiċċi tal-lili. Qatt ma ħnejlek iva ta' sorry ta' kont żbaljat hemmhekk. Fejn nitkellem il-kalma tal-laq qatt min żbaljat. Issa għandek kull dritt tirreġetta jekk kien balalu. Halleluja. Anka fil-kmandamenti, il-kmandamenti xejdunna. Wieħed bit-kmandamenti x'inhuwa? La tixidx il-fals, la tikdibx. Taf li wieħed mill-kmandamenti? Taf li l-gideb huwa wieħed mill-iktar dnub li l-bniedem jikser. Bħala Kristjan ma tistax, Jekk inti xi ħadd jattakkak għax qed il-verità, meta jinsulentawk u jgħajruk u jiktbu fuqek, qisilek innifsek imbirek li inti denju. Sfortunatament ħafna jiddejqu joffendu l-bniedem bil-verità, imma ma jiddejqux joffendu lill-Alla bil-gideb. Ħafna jiddejqu joffendu ma rridx ngħidillu ma rridx ngħidilha ma rridx noffendija. Ismani. Ejdilhom il-verità. Ejda bil-mħabba. Għax il-verità, once li tiżraħħa, tibqa' tewden. Ejda fil-ktieb ta' Efesin, kapitlu 4, vers 15, Pawl jgħid, xandru l-imħabba bil-verità u l-verità. Preach the truth in love. Jon kella xandru l-verità bil-imħabba. Xandru l-verità bil-imħabba. Isimgħuni. Il-fatt li inti tgħid il-verità, int veru tħobb. Il-fatt li inti tixtieq biss li tisma' il-verità, int tħobb li jekk nifsek. Min minkom, u daw kollha titisimgħu madwar Malta u Għawdex, issa u fi żnien li qed jiġu, tħobb tisma' l-gideb, int laqqas biss tħobb li jekk nifsek. Għax inti tippreferi il-gideb. Biex bniedem isib il-verità, dik tbuha u hemm bżonn tagħmluha poster. Biex bniedem isib il-verità, l-ewwel ma jrid jagħmel huwa jkun jobgħod il-gideb. Jekk inti tittollera l-gideb m'intix denju għall-verità. Jekk inti tmelles il-gideb m'intix denju għall-verità. Nfakkarkom li intom kollha kontabbli quddiem Alla, inklużin xejn inqas minnkom, anzi pjuttost iktar. Imma kull min ixandar, kull min jitkellem, anke dawk li jidhru, anke dawk li ma jidhrux, dawk popolari u dak li ħadd ma jaf bihom. Il-gideb inti tittat ikollu rendu kont l-Alla għalih. U l-gideb waħdu, jekk ma tindimx minnu, jitfak f'iħlin fer. Aħseb wara biddel il-Vanġelu. Intom smajtuhom l-aħħar naqra news li kien hawn fid-dinja li tgħix kemm għajtu madwar l-4 terjaħat tad-dinja.
il-Papa tar-reliġjon ta' Ruma għadkom ma tafux kemm qed jgħid tiex kemm qed jidaj u tiex kemm qed jgħid ereżijiet u ħmerijiet li huma gideb għaliex nemmen fil-jien fuqu jopera l-ispirtu tal-gideb. Man, ftit jemilu l-Papa du kif qal ir-reliġjonijiet kollha tad-dinja huma tajbin u jwaslu kantalla. Tafu il-Papa tar-reliġjon ta' Ruma pagana għadu kif qalek? Taf x'għamel il-Papa? 1. Gideb dawa. 2. Gideb il-Ġesu Kristu. Inti tista' tgħid li Ġesu qallek jien it-triq il-ħajja u l-verità. Ħadd ma jista' jmur għand il-missier, ħadd ma jista' jsalva permezz ħlief bija. U jiġi dal-Papa li bħalissa qed jopera u qed jixbaħ ħafna l-profeta fals. Qed jixbaħ ħafna il-profeta fals. U wara ma taħsbux li dawn huwa kliem qed jgħidu Gordon John Manchet. Dan huwa kliem qed jgħiduh teologi kbar, inkluż ħafna inkluż kardinali u qassisin u ħafna kattolċi. Biex inkom tkunu tafu and you wakey. X'inhi number 1? Jekk xi ħadd li jissejjaħ b'xi mod Ministru tal-Vanġelu aħseb wara Papa. Sewa, u jiġi kontradixxi l-Ġesu huwa fals, giddib, ipokritu u għandu kundanna kbira fuq rasu. Imma ċċata huwa peress li għandek turrun kattolċi li l-Bibja qatt ma jaqrawha, allura ħajkunu ħafna suscettibbli biex jibilgħu il-gideb tal-profeta fals ta' Ruma. Għodu attenti. Ħan wissi, ma nafx kox ħatasallu, imma jalla tasallu. Ħan wissi il-Papa tar-reliġjon ta' Ruma. Ħan wissik issa stess. Fuq l-awtorità tal-kalma Alla jena l-ħmara tal-mulej biss tħabbix għazek. Galatin 1 vers 6 sa 9. Tafu x'tajt? Min jipritka Vanġelu differenti li aħna l-apostli xandarna ħawissikom ħajkun misħut. Jista' jkun li l-Papa tar-reliġjon Rumana Kattolika Pagana illum il-kap ta' din ir-reliġjon huwa misħut. Jista' jkun għadu kif qal frażi oħra ta' tkexkix u ta' twerwir ftit ilu fejn qal li Ġesu huwa l-ikbar loser. U falla fuq is-salib, falla. Ħanilkom dawa oħra x'qal, dawa oħra. Kellu intervista fuq il-60 Minutes, intervista. U dil-mara li intervistatu, għalklu xitik tama, xitik tama. Jena xsibtu bħalma rawħ miljoni oħra, sibtu ħajjajt Ġesu jtini tama. U Ġesu għattama ta' d-dinja xsibtu ħajtek jien. Tafx qal? Qal meta nara mara, trid trabbi tfal tagħha waħda per eżempju. Meta nara xaħat tibati, dik itin. Dik tama, x'għandu xejn. Inti kellek opportunità ta' deb bħal dik li d-dinja stajtjajtilhom li mingħajr Ġesu Kristu mħadd minna m'għandu tama. Tmur tgħidilna din il-paprata ta' Ruma. Ħanilek xi kont nagħmel jiena li kieku jiena Kattoliku Ruman. Kieku naħrab. Kieku naħrab. Naħrab u nipprova li l-minu denju għal-verità, minu denju għal-verità, jekk ma tħobbx il-verità m'intix denju, mur imqarraq, mur intilef. Jekk m'intix ħobb il-verità m'intix denju qalbi tiegħi. Jekk int il-gideb m'intix kapaċi tgħidlu gideb int balalu u int imqarraq, int jisħoqlu kun imqarraq. Noħrab jien u nġili ruxma toħra kemm niflaħ jaħarbu miegħi il-barra. Min reliġjon pagana idoltra mimlija gideb u jirsqu lejn Ġesu Kristu ħaj. Għax l-ebda papa mu ħajjeħilsek, l-ebda reliġjon mu ħassalvak, u l-ebda denominazzjoni. Pritkajt madwar 20 messaġġ fuq il-Kattoliċiżmu u l-Bibja marru għarawhom. Issa nemmen li hemm Kattolċi li jħobbu l-Kristu. Nemmen li hemm Kattolċi li ħajkunu l-ġenna għax għandhom il-Kristu mhux huma Kattolċi. Qed nikklarifikaħħa.
Mhux għax huma Kattoliċi għandhom il-Kristu. Għassabu l-Kristu. U dan ilek ħafna minnhom fejn sabuh Kristu fuq Smash jismu ħabejtek. Fuq YouTube messaġġiera u preachers Kristjani. Fuq jien naf Got TV, Daystar, kollha channels Kristjani. Li jollu minn filgħodu sa filgħaxija il-ħin kollu Ġesu Kristu, Ġesu Kristu. Għax huwa triq il-ħajja u l-verità u ħadd ma jmur il-Misteru jsalva jekk mhux permess tiegħu. Issa jekk inti tittoqgħod timxi wara l-Papa, ħajsillek u titwettaq l-Iskrittura x'qal Ġesu. L-omja jmexxu l-omja u tnej jaqgħu fil-ħofra u l-ħofra tissejjaħ infern. U jekk xi ħadd hawnhekk jiġi jiktib li wara jiena l-paroli fil-vojt naqtaw u nibbulokkjah, għax min ippalla fil-vojt isfisser ma jridx il-verità. M'intix denju l-verità, kompli jimxi għami. U minnu jekk hawn xi ħadd for eżempju, toqgħodux tisimgħu lili ta' vera sewwa tgħidilkom, toqgħodux tisimgħu lili. Min qalek biex toqgħod tisma' lili? Isma' l-Ġesu, mela lili. Jekk xi ħadd jgħidlek toqgħodx tisma' l-Pastor Gordon John Manxeta dak li jgħid li huwa apostlu, tisma' nix tħabbix rasek. Isma' l-Ġesu. Mela xi darbet lek tisma' lili, kemm minn baħnan. Jien xi darbet lek jimxi warajja. Imma jekk ma tinx ngħidlek ħabib. Inti ma timxix warajja u ma titlef xejn. Ma timxix wara Ġesu Kristu u jkun aħjar għalik qatt ma twelid. Hello! Amen! Grazzi Ġesu! Fejn l-verità mulej? Fejn l-verità ba missier? Il-xitan dejjem ibiddel il-verità tal-la f'gidba. Ismawni! Jekk hawn xi ħadd minnkom jgħid li m'hemm ħafna ta' verità, u żgur, u nofs verità, xorta hija gidba. Nofs verità hija gidba. Tittollera xejn, dak li ma jittollerax Alla, tittollerax int. Full stop. U llum il-ġurnata Alla tal-grazzja li din id-dinja u anke l-dillar ta' Malta, li f'Malta biss għal madwar 40 knisja Kristjana. Hemm differenzi bejn ġietu oħar, bejnietom xi ftit, ma mhux imma l-pija għalmenu l-pedamenti u l-fundamentali qed jiġi mgħallem li jsalvalek ruħek. Issa Knisja Kristjana bħal River of Love ma tantx ftitaw li hija Knisja Kristjana Apostolika Pentekostali u Karismatika. Fejn hemm il-kelma, hemm il-qawwa tal-Ispiritu Santu u fejn Ġesu Kristu huwa glorifikat u jirrenja fuq it-tron tiegħu. Halleluja. Amen, halleluja. Thank you, Jesus. Gloria lilek Abba Missir. Halleluja. Qed titgħallem xi ħaġa? Morru fl-ewwel Timotju malajr. Oh, halleluja. Isma' qatt m'għandek tħossok ħażin li inti xandar il-verità. Għandek tħossok ħażin jekk inti xandar il-gideb. Hemmhekk għandek tħossok ħażin għax ħadd tispiċċa ħażin. L-ewwel Timotju 4. Għajdlu Spiritu Santu kellimni. Għatini qalba lik mulej. Għatini qalba l-verità mulej Ġesu. Halleluja, gloria lilek Missir. Thank you Jesus. L-ewwel Timotju 4, vers 1, isma'wa. Isma'wa ċara. L-Spiritu Santu jgħidilna ċar. Li fl-aħħar ta' żminijiet xi wħud jitbedu mill-fidi, isma'wa qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet xi wħud jitbedu mill-fidi. Mela dawn ħajtbedu mill-fidi, mhux jitbedu mid-dinja, jitbedu mill-fidi fi Kristu. U jagħtu widden għal spirti qarriqa xitjaten u għat-talim ta' xaten. Ismawni, meta inti għandek mexxej jista' jkun pastor, apostlu, profeta, jew papa, jew isqof, jew qassis, u jiġi jgħidlek kulħadd ħajsalva, dak id-demonju titkellem ta'. Mhux l-Ispirtu ta' Kristu. Dak id-demonju. Imma taf kemm hu ħelu, mhux bħalek għax inti tajjed. Qalbi, meta inti taf li għawrux ma ta' torox, tajjed trid. U tajjed u xorta ma jisimgħuk x'aħseb wara. Kunux imqarqa, tħallikomx għax tħallux bis-sima tirbaħ lek ruħek. Mela inti l-verità timmonitorja jew tara fejn għax ħelu, għax gustus. Isma' number one ma jistax ikun iktar gustus minn żgur. Halleluja. Diffiċli ħafna. Kif tista' ma tċempilx? Ħallihom
jgħidu, praise the Lord, hallelujah. Min għandu l-għali, ikomplu jżidu. Amen. Ħalli jom jgħidu ma jgħid. Forsi Dwayne jikkompeti li naqa. Ftit ta' mux ħafna. Ismawni, mela. Xi wħud jitbedu mill-fidu jgħat widan għal spirti qarriqa u għal talim ta' xjatin. Dawn jiġi jisfawhom qarqa. Araw kif ħajkunu mqarqa. Dawn jisfawhom qarqa minn nies giddiba. Ismawni ħanilkom ċaru tont. Dak li qal il-Papa huwa ta' bniedem giddib. Huwa minn l-infern. Ara s-sagrifiċu ta' Ġesu Kristu ta' kif ġabulu fix-xejn, Ara d-dem li xerred Ġesu Kristu għall-umanità kollha kif ġabu fix-xejn, Apokalissi kapitlu 18 vers 4. Poplu tiegħi joħorġu u ħarbu minna. Mela, hekk għamilt jiena. Fl-ewwel ta' Ġunju tal-1995, fl-1995, ħrabt. Bye bye. M'għandix dispjaċir attra. Attra. Dawn jisfawhom qarqa minn nies giddiba li għandhom il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza tagħhom. Bħal dawk li jkundannaw iżwiċċju ma jridux jittika li kelli Alla ħalqu biex jittieħed blat il-ħaj minn dawk kollha li ħalqu l-fidi li ħadnu l-fidi. Isimgħuha. Minn dawk kollha li ħadnu l-fidi Kristjana u fidi fi Kristu u li waslu għat-tarif sħiħ ta' verità. Morru fit-tieni Timotju malajr. Kapitlu 4, ħani tolbu talba minn ftit ma tmux tiċċaqla. Vers 1. Nitlobkom vers 1, kapitlu 4 ta' 2 Timotju. Nitolbok bil-ħerqa quddiem Alla u Kristus Ġesu li għandu jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Fissem id-dera tiegħu u s-saltna tiegħu. Xandar il-kelma. Assisin, saċerdoti, papa, isfijiet, għal ġitta roħkom isimgħu xi tgħid il-kelma tal-Alla. Xandar il-kelma mhux it-tradizzjoni u l-opinjoni u x'inhu popolari. Xandar il-kelma għaddisa tal-Alla li eterna ma tibbiddel għal-ħadd u ma tibbiddel qatt. Xandar il-kelma insisti f'waqtu barra minn waqtu. ċanfar, widdeb, wissi, bis-sabar kollu bit-talim. Għaxat jiġi żmien fl-2024 li għat-talim tajjeb ma jibqalhomx sabar, anzi widnejhom jikluhom. Ħaqat jiġbru madwarhom qabda mal-mins kont ma jixtiequ. U jwarbu widnejhom mis-sewwa biex jiġġerrew. Jwarbu widnejhom minn xiex? Mill-verità. Fejn għal-verità, pastor? Għadak ma qbad xejn minn dak kollu qed, il-verità hija l-kelma tal-Alla. Il-Bibja tittikkolha int. U jwarbu widnejhom mis-sewwa mill-verità biex jiġġerrew wara ħrejjef. Morru fit-tieni Tessaloniki, nisimgħuha. Ara ġejja waħda tal-biża' ta' Hitchcock di. It-tieni Tessaloniki, 2 Thessalonians. Vers 9. Isimgħu ħafna minnkom m'għandkomx Bibja. Ma rridkomx tafdawni blindly. Thank you, I love you too. Tafdawnix. Ġibu dik l-imbirka Bibja. U mhux smartphone. Ġib il-Bibja. Neħħu t-telefons minn idejkom. Mela, ismawa vers 9. It-tieni Tessalonikin kapitlu 2 vers 9 ismawa. Il-ħażin, l-Antikrist, l-ispirtu tal-Antikrist għad jiġi bil-qawwa tax-xitan, bil-maqawwa tad-demonju. U jagħmel kull xorta ta' mirakli u sinjali u ġibiet folot. Isimgħuha u jinqeda b'kull xorta ta' u ħażen fuq dawk li huma ikkundannati għal erda. Għaliex huma kkundannati? Għax Alla għażilhom il-bidu tad-dinja jkunu kkundannati? Hekk tgħid il-Bibja. Għax hemm min Alla diġà għażilhom biex ikunu kkundannati. Ara li xejn li jkunu kkundannati qalbi tiegħi. Għaliex huma kkundannati? Għaliex ma ħabbewx il-verità biex jisalvaw. Biex jissalva? Biex jissalva? Blimħabba nistan salvax għax isma' xejn pastor. Jiena nieħu pjaċir nisma' preachers li jitkellmu fuq l-imħabba. Jekk il-preacher vera jħobbok jgħidlek il-verità.
Imma għabdu dir-revelazzjoni li bidlet l-ħajti moħkuma. Imħabba kbira u kemm importanti hija importanti. Mhux il-verità salvak. Sorry, mhux l-imħabba salvak. Il-verità salvak. Ġesu qal, mhux intom tkunu tafu kemm inħobbkom u hekk tinħelsu salvaw. Għallhom jekk intom issiru tafu l-verità. Ġwanni 8 vers 32. Meta intkom jekk tkunu verament disċipli tiegħi, intom żommu l-kelma tiegħi. Mhux żommu tradizzjoni jew x'taħseb, jew x'idillek int. Żommu l-kelma tiegħi. Biex imbagħad issir taf il-verità. U l-verità teħilsek. Aħwa, Efesin 4:15 tgħidlek il-verità hija li salvak. X'għan darab bil-mħabba? Ħanilkom aħwa. Darba kelli oħt fil-mulej li f'ħafna affarijiet ma naqbilx magħha. Però darba Alla uża biex iredni. Għax Alla kollox juża. Kont għadni fil-bilb tal-mexxa tiegħi mal-mulej, kont għadni qisni xi sena fil-mulejat, u jiena kull ħaġa li kienet timxi u tiċċaqlaq u tieħu nifs kont ngħidilha fuq Kristu. Sallum għadni hekk. U di bdiet tkellimni fuq il-verità. Bdiet tgħidli fuq Ġesu, li kont ġa naf Ġesu, ma bdiet tgħidli xi tofel, ma kontx għadni nafhom ta' sena għandkom fil-mulej. Imma kienet salvaġġa miegħi kif qaltili. Li qedtilha qed tkun wisq ma salvaġġa sis. Għadtilha min, ikkalma naqa kemm tkun hekk. Qalt li ħanejlek bro. Qalt li ngħidilek kif ngħidilek, sweet, mhux sweet. Qalt li mhux dik li tagħmel differenza. Qalt li inti xorta kontabli għal dak li għettulek hekk sweet. Hello, sweet, small, slow, fast, inajja, tiwers. Qalt li mhux dik id-differenza. Qalt li anke jekk mettulek skont sweet, imma dak li għedlek huwa l-verità u għal dak kontabli int. U għaħli bil-poli. Ħanilkom aħwa, għal dawk intom tgħidu għax dak jajjat. U għax dak jaħseb li xi ħaġa, ma naħsibx jien konvint. Alleluja xjien. Halleluja. Għax dak jaħseb jien, ismani. Naħseb li xi ħaġa, għax najjat, għax kisaħ, għax ħun, għax ħelu ħafna. Ma tagħmilx differenza. Mhux dak jagħmel id-differenza f'ħajtek. Id-differenza hija li dal-ħmar with horsepower jgħidlek il-verità. U l-verità li ngħidlek ħa teħilsek. Ħanejlek hemm ċertu preachers jien, hemm preachers li vera għandhom messaġġi tagħhom ishom dejjem fuq l-imħabba. Però mhux akkost biex ibidlu l-verità, U hemm preachers li nismagħhom ukoll li meta tismagħhom ireduk. Però ħanilek xi tallimt. Meta l-verità tintaqa' magħha tkun taf għax teħilsek. Meta tintaqa' mal-verità teħilsek. Ħanilek l-imħabba waħedha mhux biżejjed. Infatti jekk jiena nħobbok biss mingħajr ma ngħidlek il-verità, ma nħobbok xejn. Ħantikom eżempju trid. Kemm hawn minnkom jiena il-mara tiegħi qiegħda hawnhekk qudiemi. Sewwa, ngassel għall-għalija, immaġina li kieku tgħidli jien naf tiġi tgħidli darling, I love you inħobbok. I love you, I love you. Imma mbagħad inkun naf isimgħuha li mhux qed tgħidli l-verità qed tikdibli. Kemm taħseb li dik l-imħabba li qiegħed toffrili ħadd inżil li jażel lili. Meta naf li qed tikdibli wara dik l-imħabba. Mela mhux imħabba biss. Imħabba u verità jridu jmorru fl-imkien. Biex jien vera ninħeles. Aħwa, jekk xi ħadd jgħidlek isma' hemm bżonn tinbidel ta' tista' tibqa' kif inti x'Alla jħobbok kif inti. Ismawni dik hija gidba wkoll. Imkien laqqas vers wieħed minn fil-Bibja li tgħidlek li Alla jħobbok hemm ħafna. Imma li jħobbok kif inti laqqas vers wieħed. Alla jħobbok imma l-verità tiegħu bidlek. Dak huwa Kristu. Imħabba u verità.
ma tistax tħobb. Anzi, jekk xi ħadd li jiġi li nħobbni u naf li qed jikdeb huwa nara ipokritu f'għajnejja. Xi tħobbni? Xi tħobb? Qed tifhmu aħwa. Grazzi Ġesu. Lesti biex nitolbu. Grazzi Mole Qaddis. Isimgħu vers 10, tieni Tesalonikin kapitlu 5, kapitlu 2 vers 10, ħanaqrawha. Mela x-xitan, il-fals, l-Antikrist, jinqeda b'kull xorta ta' erq. U ħażen fuq daw kollha li huma kkundanni għal erda għax ma ħabbewx u ma laqgħux il-verità biex jisalvaw. Isimgħu x'inhu ġej vers 11, di tal-biża'. Mela Ġesu jibatilna xiex, l-Ispirtu tal-verità, lil min jilqa' Ġesu, kulħadd jgħidha. Min jilqa' Ġesu u jibatilna l-Ispirtu tal-verità. Min jirreġġetta tal-Ġesu, min jirreġġetta l-Ġesu għatta x'inhu ġej fuqu, Spirtu ta' gideb. Għalhekk Alla qed jibatilhom kontrihom qawwa qarrieqa biex jemnu l-gideb. Ħalli bekk dawk kollha li ma jemnux il-verità. Oqgħod attent inti li qed tisma' li les biex tibaċċi botta, oqgħod attent. Ħalli bekk dawk kollha li ma jemnux il-verità imma joġobhom il-ħażen ikunu ikkundannati. Għallimni nħobb il-verità mulej. Il-verità tagħmlek għaref, il-verità tagħtik is-sigurtà, il-verità iżommok stabbli u ħa nispiċċa bl-aħħar waħda. Tidnejlek xi ħaġa ħwa. Skont għandek mela għandna kif rajna l-ewwel Timotju kapitlu 4 u t-tieni Timotju kapitlu 4 kien. Però għandek ukoll it-tieni Slatin kapitlu 22 vers 22. Taf x'tgħidlek? Meta inti tirreġetta l-verità, inti tattira lejk spiritu ta' gideb, a lying spirit. Aw minkom, il-lejla ħanamlu talba, to renounce every spirit of lie in our life. Ixini il-lie, ixini l-gidba, imma ħanilkom l-axħar waħda. Hemm ħafna ta' jekk Alla jibgħina talla ħanamel l-ktib fuq għada. Ismawni, moħkoma. Xixtieq Alla? Xixtieq Alla? Ġwanni 4 vers 20. Ġesu jgħidlek li hemm xi ħaġa li Alla jixtieqha. Nies li imuħ. Worshippers. Kristjani moħħkom hemm. Assisi moħħkom hemm. Sorijiet moħħkom hemm. Pastors moħħkom hemm. Diakni moħħkom hemm. Evangelisti moħħkom hemm. Papa jekk tisma' dal-messaġġ moħħokaw jekk huwa mhux too late. Qatt min taħat qimu lill-land. Jekk ma tħobbx il-verità. Għax dawk li jadurawni, jridu jadurawni fl-ispirtu u fil-verità. Issa tista' toqgħod tonfoħ kemm trid. Taħseb fuqi li trid ma jbiddel xejn. Imma jekk inti jumli u kapaċi tilqa' l-verità lejla s-salva. Tinħeles, tfiq u ħajtek tiġi trasformata. Ejja nitolbu. Baxxi rasek. Tkellem għal-mulej. Int fejn inti tkellem għal-mulej? Tħobba l-verità inti? Meta tisma' l-verità x'tagħmel? Tgħid irrid nisma' aktar? Jew tiddejjaqni din tiddejjaqni. Oqgħod attent. Il-gideb iktar ħaġa li għandha ddejjek mhux il-verità. Il-verità inti titħobba ħalli teħilsek, issalvak, tfejqek, tilliberak. Issa lejla ħanitolbu. Number 1, tuħdux dal-messaġġ biċ-ċajt. Tuħux dal-messaġġ biċ-ċajt. Forsi xogħol minnkom Kristjani tgħidu li ma jien issa l-verità nafa. Taf li Ġesu Kristu huwa triq il-ħajja u l-verità u ħadd ma ħajmur il-ġenna mingħajru. Atti kapitlu 4 vers 12 tgħidlek m'hemm l-ebda sem ieħor li moti lill-bnedmin taħt dan is-smewwiet li permezz ħliefu, permezz tiegħu biss nistgħu nsalvaw Ġesu Kristu. Minn bledda l-isem Mohammed, Buddha, Confucius, Shiva, Krishna,
ħadd minnhom ma meta għalik u xeredem għalik. Anka għalikom kattolċu, intom jitqogħdu titolbu il-Madonna ta' Piju, il-Madonna tal-ħobla, il-Madonna tal-ġebla, il-Madonna ta' u intom li toqdu titolbu l-qaddisin u l-patriarki kollha. Tafu li l-ebda wieħed minnhom ma xerreddem għalik. Tafu skont klim Kristu ħadd minnhom ma jista' jsalvak. Tidnejdilkom xi ħaġa oħra żis kattolċi. Aqbad il-qaddisin kollha ta' Ruma. Poġġjhom kollha flimkien fl-istess pakkett. Daw kollha f'daqqa ma jistgħux jisalvaw ruħ waħda. Qatra demm ta' Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj divin salva d-dinja. X'ħadd murtejt ir-reliġjonijiet kollha jsalvawk jew jwaslu kantalla. Min jgħid u jemmen da qed ngħidlek bl-awtorità tal-kelma talla, spirtu ta' gideb ħataflek moħħok u jgħid fil-periklu tal-abbissi tal-infern. Number 1. Da mux ċajt, jina ħob li ċajta bħal ma tafu. Pero di mux ċajta da. Il-lejla kollha kemm intom ħadkunu kontabli. Inklużin. Il-gideb tal-ebda tip, tal-ebda għamla, tal-ebda kulur ma naċċettaħ. U xinu? Il-verità. Titħobb il-verità. Klopp l-alla jgħalmek tħobba l-verità. Aħjar tħobbni, aħjar li jiena nkun maħbub minnek għax għetlek il-verità. Milli għaw min jgħid jiena nippreferi l-dak għax dak, ek u ek, ismawni. Bil-Ingliż nħobb ngħid, I prefer to be hated for the truth than loved for a lie. Nippreferi tibodni għaxetlek il-verità mill-li tħobbni għaxetlek gidba. Preferi għek. U l-istess Alla, ma tbax taħseb li Alla jinbidel, Alla l-istess. U dik hija l-biża, għax Alla ma jinbidilx għal-Papa, ma jinbidilx għall-Apostlu, ma jinbidilx għall-Profeta. Anzi, iktar ma jkollok uffiċċju għoli, iktar statisbita għoli ħadejħu. U iktar kontabilta kbira hemm fuq spaltek. U min jipprova jagħmel it-tiptoeing. Le mhux hekk taqal, le mhux hekk qal, mhux hekk qal. Qod attent li ma tmux attira spiritu ta' gideb fuq ħajtek. Akkaw xi ħadd lejla jrid isalva. Ma salvax għax tiġi River of Love, però River of Love ħajjejnek iżommok sħiħ sal-aħħar. River of Love ħassib knisja fejn tista' tikber, tagħmel il-korsijiet tal-Bibja, tal-istudju tal-Bibja, fejn ħassib familja mijiet ta' nies madwar Malta u għawdex. Grazzi Ġesu. Ħassib nies li mhumiex perfetti bħalek, imma almenu jħobbu l-verità. Jekk illejla xi ħadd irid isalva u jagħti ħajtu li Ġesu Kristu, intom dawk kollha preżenti, dawk kollha tara fuq televiżjoni, isma' nisew. Il-lejla tagħtik opportunità l-mulej u ma tafx jekk għandek xi oħra wara l-lejla. Għalhekk ismani aħwa. Jiena ma rrid noffendi lil ħadd, però ħanejdlek ma rrid noqgħod nikkalma lil ħadd bil-gideb. Bniedem Alla lest li jiġi mibgħut akkosta l-verità milli maħbub għax jgħid il-gideb. Dak il-bniedem Alla veru. Kristu nnifsu huwa x-xempju perfett. Isma' Ġesu ma talboħx għax qal I love you people ta'. X'għamel Ġesu? Ġesu ġi kundannat għal-mewt. Tiftakrux għallu Ponzju Pilatu? Inti għaliex ġejt, x'inhi l-istorja tiegħek? Għalina ġejt nagħti xhieda għall-verità, kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Għal dik Ġesu bsallab għax qatt ma beża jgħid li jiena li ben tal-ħaj, qatt ma beża jgħid jien il-Messija, qatt ma beża jgħid bija biss issa salva, qatt ma beża jgħid jien u l-missier ħaġa waħda. Jekk trid tissalva Olli dek, għaw xaħat il-lejla jeti xetar ħajtek il-Kristu t-tissalva olli dek, bis-serjet id-nejdilkom. Għaw xaħat għan, miktar olli dek, jek t-xetar ħajtek il-ġesu u t-timxi mal-mulej. Ejdi talba warrajja, intom għaw prezentu, intom fuq televizjon, intom fuq YouTube, fuq Facebook, ejdi talba warrajja. Idlu missi għaddis. Ejda minn qalbek. Ejda ħalli jisimek il-mulej minn qalbek ejda u ejda minn fomok. Ejdu missi għaddis. Nirringrazzjak ta' bnek Ġesu.
Nirringrazzjak tal-kelma qaddisa tiegħek. Nirringrazzjak tal-paċenzja kbira tiegħek. Nirringrazzjak tal-ħniena kbira tiegħek. Grazzi ta' kemm stennejtni u ħennejt għalija u rejtni maħabba u paċenzja mulej. Imma wkoll rejtni l-verità. Ġesu, illum nitolbok maħfra. Għatini qalb għalik. Għatini l-grazzja nħobbok. Għatini l-grazzja nħobb dak li tħobb intu nobbod dak li tobbot int. Ġesu, nemmen b'qalbi kollha li inti s-sit. Ejda minn qalbek, ejduha minn qalbkom. Ġesu, inti s-sit u s-salvatur tiegħi. Jien nemmen b'qalbi kollha li inti liben tal-ħaj. U li permess tiegħek biss nista' nsalva. Int li mittalija fuq is-salib. Int li xerrid demmek kollu għalija fuq is-salib. U ma t-tielet jum erġajt il-xustajt, rebbieħ, vittorjus fuq il-mewt, fuq il-demonju, fuq il-xitan, fuq dak kollu li ħażin. Ġesu, kun int is-sit tiegħi, il-mulej tiegħi u s-salvatur ta' ħajti. Millum il-qudiem irid ngħix għalik. Mhux biss ngħid li nemmen fik imma ngħix għalik. Ġesu ejja f'qalbi u poġġi fuq tron ta' ħajti. U imlini bil-koraġġ, imlini bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, l-Ispiritu tal-verità. Aħfir li mulej fejdni b'kontra tiegħek. U minn qalbi naħfer ukoll minn kull min weġġani. Naħfirhom minn qalbi għax int ħennejt għalija bil-bosta. U jien ukoll inħenna għal min weġġa lili. Nħenna l-jom nitlob għal-jom nberikom mulej. Illum nistqar minn fommi u nemmen b'qalbi Ġesu Kristu. Il-mulej tiegħi u Alla tiegħi. Lilek biss. Inqim ħajti kollha u b'qalbi kollha. Għall-glorja tiegħek Missir f'isem Ġesu Kristu. Kulħadd iqum bil-wifqa. Issa ħanejdu talba. Ħanejdu talba biex aħna nirreġettaw kull spiritu ta' gideb minn fuq ħajti, minn fuq ħajtek, minn fuq ħajtkom familja, koppja, ulied. Kulħadd jgħid it-talba miegħi. Resti poġġi jdek fuq qalbek waħda minnhom u għolli id l-oħra lejn il-mulej. Kulħadd jgħid warajja. Dawk kollha li intom fuq televizjoni, dawk kollha li intom fuq YouTube, Facebook, jgħidu għamora jgħid it-talba. Ejda minn qalbek. Millum il-qudiem ħatibda taqra l-Bibja bħalma qatt ma qrajta qabel. Ħatibda tħobb il-verità bħalma qatt ma konxi qabel. Ħatibda tagħti widen għall-verità anke jekk hija iebsa imma hija dik hija l-verità. U ħatobdi lil-mulej. Ħalli inti tibqa' fidil sal-aħħar u s-salva u jilqak fi ħdanu fil-ġenna l-mulej Sidna Ġesu Kristu, ir-Re tal-Glorja. Kulħadd jgħid warajja, Missi Qaddis. Kull forma ta' gidba li qatt jien aċċettajt f'ħajti ixini. Gidba kontra l-Bibja, gidba kontra Kristu, gidba kontra l-Ispiritu Santu, gidba kontra l-pastor tiegħi, kontra ħuti, kontra Ministru tal-Alla, gidba ixini. Gidba fuq is-saħħa, fuq il-fejqan, fuq is-salvazzjoni, gidba fuq żewġi, gidba fuq marti, gidba fuq liedi, gidba fuq rabati. Kwalinkwa gidba li qatt jiena aċċettajt fuq ħajti, mulej esponija. Kissira minn fuq ħajti. U f'isem Ġesu Kristu, illum jiena nirrinunċja, niċħat minn qalbi kull spiritu ta' gideb li qatt jiena attirajt lejn ħajti. F'isem Ġesu Kristu. I renounce every lying tongue. I renounce every lying spirit. U nilqaw nattira mulej l-spiritu tal-verità. Mexxini fil-verità kollha bħalma wetni int. Ġesu, inti l-mulej tiegħi. Inti l-allim tiegħi. Inti sidi. Inti il-verità. Il-kelma tiegħek il-verità. L-Ispiritu Santu huwa il-verità. Mulej millum qudiem ngħid le għal kull gidba li qatt f'ħajti u ngħid le minn issa għal kull gidba li tipprova tidħol minn widdejja u tidħol f'qalbi. Ma nittollera l-ebda tip ta' gideb f'ħajti. Ixini ġejja minn fejn ġejja f'isem Ġesu Kristu. Mulej ħajti hija tiegħek. Int biss li mittalija, int biss li xarred demmek għalija u int biss li ħaddaħħalni fil-ġenna tiegħek. Permezz tas-sagrifiċċju tiegħek, permezz tal-imħabba tiegħek u fuq kollox permezz tal-verità tiegħek. Għall-glorja tiegħek Missier,
Fissem Ġesu Kristu. Illum jiena ħieles, illum jiena liberu, illum jiena l-Ispirtu tal-Alla huwa fuqi. Għal glorja tek missir. Fissem Ġesu Kristu, mulej jiena l-lum nitlob għal daw kollha li dinaw prezenti, daw kollha li jaraw fuq il-Facebook u YouTube. Jekk inti aċċettajt xi gidba, jekk inti aċċettajt xi biża fuq ħajtek, by the way, il-biża u l-ispirtu ta' biża huwa kollu gideb, jekk inti tibża jew topera fil-biża, that's a spirit of lies you're accepted in your life. So right now, by the authority of Jesus Christ of Nazareth, bl-autorità li ġiet investita fija f'Ġesu Kristu ta' Nazareth, u għal-glorja tal-Alla l-Missir, illum inħollok minn kull spiritu ta' gideb minn fuq ħajtek. Inħollok minn kull spiritu ta' biża minn fuq ħajtek. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazareth. U niddikjara nar ta' Alla kontra kull spiritu ta' gideb, kull il-sin giddib li qam kontra tiegħek. U niddikjara fuqkom. U daw kollha jisimgħu jemnu. L-abdar ma msawra kontra tiegħek ma tirnexxi. U kull il-sin qarriq li jkum kontra tiegħek, inti tikkundanna u ġibu fix-xejn għal glorja tal-mulej. Halleluja! Amen!